Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Anara, min jaf jgħidli din? Lima hi il-belt kapitali ta' Malta. Tibda bl-ittra V. Valletta. Il-belt Valletta hija l-belt antika ħafna. Din bnewa il-kavallieri żmien twil ilu. Tafu x'inhi din? Dini gallerija tradizzjonali Maltija. Fil-Belt Valletta naraw ħafna minnhom dawn. Fil-Belt Valletta nsibu ħafna knejjes, kappelli u mużewijiet tassew sbieħ u interessanti fihom hemm ħafna arti. Xi ġmiel! Illum, Zizi ġiet sant in-nanna Teres u flimkien se jsajru dexxi mqarrun il-forn. Zizi tħobbu ħafna li mqarrun il-forn. In-nanna Teres diġà lestit taġen u borma fuq in-nar. Il-borma fiha l-ilma li qed jisħon ftit ftit. U t-taġen fih it-taħlita li se jħaltu mal-aġin qed tittektek bil-mod. Zizi qed tgħid lin-nanna li aħjar iżżomm ftit il-bogħod min-nar u tħalli lin-nanna tieħu ħsieb il-borma biex żgur ma tweġġax. Zizi qed tieħu gost tara lin-nanna tipprepara l-ikel. Jidher li l-ilma fil-borma qed jali u issa sar misħun. In-nanna titfa' l-aġin fil-borma bil-misħun u tajt lil Zizi biex tipprepara l-arloġġ biex idoq wara 10 minuti għax daqshekk se jdum biex isir l-aġin. Les l-aġin, in-nanna Teres taqbad il-borma bl-ingwanti tal-kċina u titfa' l-aġin bil-galbu ġo passatur fis-sink tal-kċina. Il-passatur nużawh biex insaffu l-aġin mill-ilma. L-ilma jgħaddi mit-toqob iż-żgħar li għandu l-passatur u l-aġin jibqa' ġo l-passatur. Issa in-nanna u Zizi qed iħalltu l-aġin mat-taħlita li għandhom fit-taġen u jitfgħu kollox fid-dixx u jdaħluh fil-forn biex ikompli jsir u jiġi qarmeġ. Min jaf kemm se jiġi tajjeb u xi fuh. Hawn donnu li anke n-nannu Mario qed ixhom li mqarrun il-forn u fetaħ l-aptit għax daħal fil-kċina biex jara se jnaqqar. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.